Biex jiddefendi lilu nnifsu, id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi spiċċa Jmeri is-sewwa magħruf. Dan brabta mal-każ tal-fekruna fejn minn eżerċizzju ta' PricewaterhouseCoopers irriżulta li f'dan id-deal, bl-approvazzjoni ta' Jason Azzopardi ftit jiem qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, pajjiżna tilef iktar minn €1,000,000. Bil-ftehim tal-fekruna l-gvern espropja biċċa art fix-Xemxija mingħand ċertu Raymond Vella, bit-partit taħ art fis-Swieqi u oħra f'San Ġwan. L-analiżi ta' PricewaterhouseCoopers li hija parti minn investigazzjoni interna li talab il-Prim Ministru turi kif l-art tal-fekruna kienet stmata biktar minn €800,000 mill-valur tas-suq. Filwaqt li l-artijiet l-oħra flimkien kienu stmati mal-€250,000 inqas. Iffaċċjat b'dawn il-fatti Azzopardi ma kellu ebda spjegazzjoni. Mera biss is-sewwa magħruf. Il-pajjiż miljoner. Mu vera xejn. Dan mhuwiex l-unika każ li fih kien involut Azzopardi. Fil-fatt Azzopardi ndaħal f'każ ta' oti bi pjaċir għal kostitwenti tiegħu ta' garaxx f'Santa Luċija. Dan l-aġir l-Awditur Ġenerali sejjaħlu aġir inaċċettabbli. Quddiem dawn il-każijiet Jason Azzopardi qed jibqa' ma jerfax ir-responsabbiltà politika primarjament għax għandu l-appoġġ tal-kap Simon Busuttil. Terfa' responsabilità. Xiktar. Terfa' responsabilità politika. Rapporti